Iż-żieda ta' kemm il-Maltin qegħdin jixtru online hija riflessa f'tarif dwar is-servizzi postali pubblikati mill-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni. Tarif li ħares lejn il-qasam tal-komunikazzjoni f'pajjiżna u l-użu tiegħu mill-Maltin. L-istatistika turi kif filwaqt il-volum totali ta' artikli tal-posta naqas b'2.2%. Sal-aħħar ta' Settembru żdied bi 30.5% il-volum ta' pakketti meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Dan huwa wkoll riżultat ċar tal-ispinta fil-kummerċ elettroniku. Bidla interessanti wkoll kienet innotata fil-mod kif jintuża s-servizz tal-mobile. Filwaqt li żdiedu bil-kbir it-telefonati kien hemm tnaqqis fl-SMSs. Għalkemm dan mhux neċessarjament jindika li naqsu l-messaġġi bl-għażla tal-persuni tkun li jmorru għal servizzi oħra li ma jiswewhomx flus bħal WhatsApp u Facebook Messenger. In-numru ta' abbonamenti mill-kumpaniji tal-mobile telaw għal 567,000. Figura li saħansitra taqbes il-popolazzjoni Maltija. Fl-istess ħin l-offerti brabta mal-kuntratti qed iwasslu biex iktar persuni jażlu sistema fejn jirċievu l-kont iktar milli jħallsu qabel bis-sistema magħrufa bħala prepaid jew bil-kard. Fil-fatt dawk fuq il-kuntratt żdiedu b'10% u dawk fuq sistema prepaid naqsu b'2%. Mhix sorpriża lanqas li naqset telefonija fissa fejn naqsu kemm l-abbonamenti, in-numru ta' telefonati u anke n-numru ta' minuti li l-popolazzjoni tagħmel iċ-ċempel.